Dan l-iżvilupp huwa r-rovina ta' din il-lokalità. Qed jinkisru l-liġijiet biex jistanaw il-ftit u din hija teddida għad-demokrazija. Kienet din l-lajta ta' folla mdaqsa li nġabret bis-swit il-bajja ta' San Ġiljan ftit il-bot minn Villa Rosa. Fejn qed jiġi propost żvilupp enormi li se jħalli impatt negattiv fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Żvilupp li huwa legali u li għalhekk il-Gvern suġġerixxa biex ikun hemm bidliet fil-pjan lokali għaż-żona ta' San Ġiljan. Andre Kallus fisem Moviment Graffiti spjega kif persuna għax għandu l-flus qed jiddetta l-liġi. Qed nitkellmu dwar eluf ta' residenti li ilhom jgħidu bidluhom il-pjanijiet lokali li hawn huma daqshekk ta' ħsara u l-Gvern ma jagħmel xejn, iħallihom hemm bil-ħerba li għandna, u mbagħad imur xi ħadd li għandu l-flus u jgħid isma' jiena rrid nibni t-torrijiet, jiena ma jimpurtani xejn min-nies, bħalissa l-liġi ma tħallinix, mela bidlu l-liġi kif irrid jien. U l-Gvern ibaxxi rasu u jbiddilha. Jiena dik xi ħaġa li verament hemm inħossha ta' diffikultà mhux biss għal dan il-proġett partikolari hawnhekk li huwa wkoll, imma mhux biss ifisser li kull post madwar Għawdex u Malta jista' fi kwalunkwe ħin ikun meddet jinqeret sempliċement għax ikun hemm xi żviluppatur li jiddetta l-liġi. Dan kif Kallus spjega li dak li ġie żvelat fl-aħħar jiem huwa allarmanti. Kenna każ fejn persuna għax għandu l-flus u għandu s-saħħa qed jiddetta l-liġi hawn Malta. Li aħna bħalissa li l-Gvern irid jagħmel huwa li jbiddel il-liġi li tirregola l-iżvilupp li jista' jsir hawn biex dak li ma kienx jista' jsir ikun jista' jsir. U għaliex? Għax hemm proġett partikolari, proġett orribli li jrid jagħmel l-iżviluppatur tal-Franċiż li ħajjitfen il-bajja, ir-residenti, il-wiet u dak li mhuwiex possibbli bħalissa li jsir, il-Gvern irid imur ibiddel il-liġi għal din il-persuna biex ikun jista' jagħmel li jrid. Aħna naħsbu li dan verament mhux aċċettabbli huwa din it-teddida d-demokrazija hawn Malta. Spjega wkoll kif dawn l-aħħar jiem ġie żvelat li l-Ministri iltaqgħu ma' dan l-iżviluppatur. U wara li saret laqa mal-iżviluppatur magħruf bħala l-Franċiż u l-Kabinett, il-Gvern iddeċida li jaqdi lilu billi jbiddel il-pjanijiet lokali. Waqt il-protesta Kallus stenna li hija tal-mistħija kif l-iżviluppaturi qed jiġbdu l-ispagi tal-Ministri li suppost qed jibżgħu għall-pajjiż. Għamel l-indirizz tiegħu wkoll is-Sindku ta' Swieqi Nobel Muscat fejn qal li r-residenti ta' Swieqi huma inkwetati ħafna għax dan l-iżvilupp li fost oħrajn jinkludi torri ta' 34 solar li tfisser ukoll li dan se jkun l-ikbar wieħed f'Malta se jħalli impatt negattiv fuq il-kwalità tal-ħajja tagħhom. U kien hawnhekk fejn appella lill-awtoritajiet biex jagħmlu carrying capacity ta' Swieqi. Il-Viċi Sindku ta' San Ġiljan Xon Gawxi qal li l-Gvern donnu għandu x'jaħbi hekk kif il-laqat mal-iżviluppaturi saru fil-moħbi. Preżenti għal din il-protesta kien hemm ukoll rappreżentanti minn din l-Art Ħelwa u flimkien għall-ambjent aħjar. Fejn tkellmu dwar kemm dan l-iżvilupp huwa ġennata u ħanżirata li se ssarraf f'del kbir fuq il-bajja ta' San Ġorġ b'detriment għas-saħħa mentali. Dan fil-waqt li ġie spjegat ukoll li 10 snin ilu kien diġà sar master plan li fih ir-residenti ma ġewx ikkonsultati. Eventwalment dan il-master plan ma kienx ġie approvat, però stet naraw kif bil-mod l-iżvilupp kollu xorta qed isir.